xi qabelkom ħalli Inselmulkom sinjuri u nilqawkom fuq Shooter il-programm ta' kuljum fit-8 u nofs u 5. Ma darf jagħmlu ma mhux fit-8 u nofs, 100 u 5. Ibda darba positiv ħalina, ejja ħanibdew sinjuri. Jekk għandkom xi ħaġa tajba lina fejn iridu jibgħatu ilna? Fuq shooter@danusan.com. Biss. Mela, taf li aħna dejjem ingergru fuq il-boss ta' fuqna li qisu qab ma jagħmel xi ħaġa l-impjegati mhux din il-kumpanija. Organizzalhom dan is-Sausage Day. Temmen li nħarqu. Għax tagħhom is-sausage? Le, mhux il-ħaddiem, ma nħarqu s-sausage sa kif ġabhom swed faħ. U hija ħanajlek il-ħsieb kollox prova meskin. Ejja ħankomplu, nibdew għax ma għamilna xejn. L-anzjani, x'qed jagħmlu? ċempiltila l-oħtok. Min? Jien ma tarax! Ewa vera ma tarax miskina, mux sew toqta jara biha. Mux sekret najt! Mux sekret najt! Mela xrid tajt. Naf ħallejnek. Għare, għawaqqa fil-loba un ċempilla jien, għalli fejdi. Raġili rik. Ejja, dos, ejja, telefon. Hello! Hello! Dak telepajli ta' television, ħanġib. Hello! Dos, hey, all right. All right! Tarafni. Fimni jimma narax, mux ma nismax u kulta. Allura kif inti, kif mor? Isma ħanajdlek xqalt li ta' servizz dietetiku domiciliari. U xikun da? Mela, dan huwa illi jiġi xaħat hemm servizz li jgħin anzjani bħali li jkollna problemi ta' mobilità tajjeb biex ninataw pariri dwar x'nistgħu niklu minħabba l-kundizzjoni medika tagħna li jkollna u klinika. U allura da bxej da servizz? Żgur bxej, imma ovvjament irid ikollok applikazzjoni u mbagħad irid ikollok karta iffirmata mit-tabib tal-familja, lista ta' medikazzjonijiet li inti tkun jew qiegħda fuqha jew qiegħed fuqha u mbagħad ovvjament irid ikollok l-istorja medika relatata mal-kundizzjoni tan-nutrizzjoni tiegħek qed tifhem? Proset, u x'qaltlek allura? Qaltlek x'inhu li kelli għamel il-problemi fil-qalb? Il-bacon u żgur, il-bacon ħażin ħafna il-bacon u xittar semmitlek. Il-koka żgur, il-koka ħażin u xittar. U t-salzet ħażin mawx it-salzet. All right, hey. Ciao. Ajma, daw is-servizzi tagħna l-anzjani veru tajbin. Tistgħu teħtlu fuq din il-website għal iktar informazzjoni. Orrajt, issa tajt. Mela bħali, tajt labtik, ma rridnu kol fejn! Jena naħseb Nikol ma xejn daħal għax di kopja ma tix tindaħal bil kopji. Imma naħseb illi bl-imbaras li kol anka u għandu bżon daqsxejn ta' nutritionista. Imma għandna natu każ dak li nieklu, hekk kien anzjan, hekk kien żgħir it-tfal, għax kull età importanti li nkunu healthy b'saħħitna. U dan huwa l-programm li jippremja l-Maltin li għamlunna onur u din għamlitilna onur kbir. Tlaqna. Kif intom? Jina Maria Hallas, I'm back. U l-lum jaj għandi the first lady, not the first lady, mux il-marab tal-Prim Ministru, my first lady, Chantal, how are you? Good, and you? Good, thank you, how sweet. Isma Chantal, we are here to give you this opera, għax inti make-up artist, u veru brava, jgħallu li insomma sa ma nafx, u inti għamilti, xarab dit li sufa, inti għamilti make-up ta' fi Gladiator. Yes, kont crowd supervisor ma kelli team ta' ħafna nis effiċenti u bravi ħafna li kienu fit-team tiegħi. Nice.
Yes, u ħdimt ma' ħafna international artists ukoll. Ma fuq Gladiator aħna konna nieħdu sib il-crowds. Il-crowds, il-kbar, 800 kull-jum, għal 5 xhur. Sing it to me, please. Ma fil-każ join me when you can. Okay, alright. Inti tibrilla, tamar tinstilla, id-dellek l-atturi, talentek turi. Kemi faħruk, tal-film siriduk, ix-xejjaħu tkerra, bxolok titbella. Ħallina ntuwilek, inkantawilek, maġ min ibulek. I'll-make-up ma siek. Safa dik l-expression. That's actually an expression I use a lot. Mawx min ibul ma saqaj. U dak kien xulter tal-lum, nisperaw li ħattu pjaċiru ħana naqlek baniddu tu għek bil-question. Ta' minu laqwa boss. Ta' minu. Tal-qassis għax jagħmel x'jagħmel dejjem jaffirlek u mhux ħajkeċċik.